Meħbalajten, Revelations number 3. Illum għanna li l-għawnek għandek 25 domanda, sa' jkollok 3 minuti biex tirrispondi u tagħti isem għal kull domanda. Nibdew minn issa. Minn hu l-kollega li ma tafdax bil-pet tiegħek miegħu? Nil Frenda. Minn huwa l-aqwa biex jimla jimita lil xi ħadd? Ed Montagius. Minn hu l-ġoker ta' dressing room? Ekko. Min qattal iktar ħin u ddim il-mera jirranġa xagħru? Mice. Min huwa dak li jibżam il-wirdin ġrieden brimp jew kreaturi żgħar oħra? Jake and Jerry. Min taħseb li huwa l-aqwa għax-xogħol tad-dar? Mice. Ħadd tispiċċa waħdek fuq iżira, però għandek bżonn għandek għażla li tieħu plejer miegħek il-min tieħu. Ma biex insalva jew biex naddisja? Kif trid it? Jew il-Miguel? Biex insalva? Biex insalva? Jew biex nitħaq il-Nil Frenda. Min hu fissat fuq l-indafo personali? Miles. Jekk nagħmlu pet show, liema pet tal-liema plejer taħseb li jirbħu? Jake and Jerry. Min hu fissat l-iktar li jkollu suf taħt kontroll? John Borch. Għażel plejer li ħadd qatta 24 siegħa miegħu maqful ġo kamra? Nil Frenda. Min hu dak li jbagħti biex iżomm is-sigriet? Tim Jaqueline. Għand min tmur biex ikollok bżonn tiftaħ qalbek? Mark Cherry u Ed Montagius. Min jistona, però jħossu l-aqwa kantant? Naħseb Tim Jaqueline. Ma min tista' tieħu l-iktar good time? Nil Frenda u Tim Jaqueline. Għarri, tiġifieri dawra durella ħankun. Ħallata ballata. Ok. Hemm xi ħadd li jibżam il-ħares jew fatat? Naħseb Jake and Jerry ukoll. Min hu dak li hemm ċans kbir li jitfa' xi ħaġa mbarazzanti fuq is-socials tiegħu? Inti żgulli li għax noqgħod għat-tel. Dejjem noqgħod għat-tel. Naħseb Tim Jaqueline ukoll. Min għandu l-isbaħ ċelebrazzjoni? Aiden Friggieri. Min taħseb li għandu potenzjali kompli bħala coach fil-futbol wara li jirtira? Ed Montagius. Jekk ikollok tażel kollega biex ikun il-bodyguard tiegħek, lil min tażel? Wejja, no brainer. Bej Jake u Rashid, ma nażel ir-Rashid. Hemm daqsxejn waħda ta' diskussjoni. Kien hemm xi ħadd li bagħat ilkom messaġġ fil-grupp taċ-chat li kellu jkun għal maħbuba? Tim iżgulli le. Le. Għaxadu la violent. Ma jis naħseb darba mela ta'? Hemm xi ħadd li għandu sigriet li ftit jafu bih? No comment. Għandna logħba importanti intenzjoni tinħass imma tinħass vera li huwa dak il-plejer li ma tafetwaħ xejn. Jiena. Min taħseb li huwa il-Casanova ta' dressing room? Ups. Tim Jaqueline. Tim Jaqueline. Liema plejer issibu dejjem jonos waqt xi team meeting jew film session? Nil Frenda. Nil Frenda. Mela, nirringrazzjak il-25 domanda lesti għal kull domanda li rnex jilek tirrispondi sakemm kienu it-tlet minuti sa tieħu punt fl-aħħar tal-istaġun. Ovvjament se jkun hemm xi ħadd li jkun rebaħ, imma se tittgħidli li l-min trid ipoġġi fuq dak is-siġġu għal Revelations li jmiss. Nil Frenda. M'għandekx dubju ta' xejn. Qasem farka dubju. Nirringrazzjak ħafna. Thank you. Ciao. Ciao.